Id-bassir ta' temp għal-jiem li ġejjin meta ħafna se jkunu qed isellmu lill-2019 u jippreparaw għall-2020 ma tantx jidher promettenti. Dan kif l-aħħar jiem ta' din is-sena mistennija jġibu magħhom kesħa fina. Filwaqt li s-sibt it-temperatura laħqet is-16 grad Celsius, il-ħadd mistenni li din tonqos sew bl-ola temperatura titla' biss għal 12 grad jew 4 gradi anqas mill-lejliet. Il-temperatura tkompli tonqos mal-lejl u mistennija saħansitra tinżel sa 8 gradi Celsius. Jekk wieħed ħares lejn it-tbassir tat-temp maħruġ mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, jidher li anke ċelebrazzjonijiet ta' tmiem is-sena se jsiru f'temp xitwi. Dan kif fil-lejl ta' bejn it-tlieta u l-erba', jiġifieri bejn l-aħħar ta' din is-sena u l-ewwel tas-sena l-ġdida, it-temperatura fil-għaxija se tibqa' f'livell ta' 8 gradi u msemmija wkoll ħalbiet tax-xita iżolati. Biex kompli taxxaq u msemmi wkoll ir-riħ li f'dawn il-jiem mistenni jkun wieħed qawwi mit-tramuntana li jilħaq sa forza 6. Madankollu, l-ewwel jum tas-sena mistenni jġib miegħu ix-xemx bil-konsegwenza li t-temperatura matul il-jum terġa' titla' għal 15 grad Celsius. Din it-tendenza aktarx li tkompli wkoll fil-jiem ta' wara. Jekk dan it-tbassir tat-temp isir realtà, it-temperatura lura tkun f'livell anqas mill-medja ta' dan iż-żmien tas-sena. Dan għaliex skont rekord f'pajjiżna, it-temperatura medja l matul il-ġurnata normalment tkun ta' 14.4 gradi Celsius f'Diċembru u 12.8 gradi Celsius f'Jannar. Għal matul il-lejl, il-medja normalment tkun ta' 11.6 gradi u 9.9 gradi Celsius rispettivament għal Diċembru u Jannar.